Fejn tidħol is-saħħa u l-ħajja tan-nies mhuwiex aċċettabbli li jkollok gvern li ma jkunx trasparenti. U allura jiena fin-nuqqas ta' din iċ-ċarezza jew aħjar in-nuqqas tagħha li llum hija trademark tal-Gvern Laburista. Imma ngħidlu lill-Gvern, ngħidu lill-Prim Ministru, ngħidu ukoll lill-Ministru Chris Fern, fejn tidħol is-saħħa tan-nies dan mhuwiex aċċettabbli u dan mhuwiex aċċettabbli bl-aktar mod assolut. Fid-diskors tiegħu f'Ħażabbar, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li s-sitwazzjoni tal-pandemija fl-aħħar jiem qed turina stampa li hija lil hinn minn dak li qed jipprova jpinġi l-Gvern Laburista. Dan għaliex kienet reġistrata żieda sostanzjali fil-każi pożittivi. Apparti dan, il-kwiet twal ta' nies biex jieħdu l-vaċċin juri wkoll in-nuqqas ta' preparazzjoni biex ir-rollout issir b'mod organizzat u trasparenti. Bernard Grech qal li fid-dawl ta' dawn kollu in-nies mhux tafda kull ma tisma' fejn elenka numru ta' raġunijiet għal l-poplu qed jitlef il-fiduċja tiegħu fil-mod ta' kif il-Gvern qed imexxi s-sitwazzjoni tal-pandemija. Fosthom li bosta anzjani tal-fuq minn 80 sena għadhom ma natawx il-vaċċin u li hemm numru ta' persuni illi jaħdmu fl-amministrazzjoni ta' entitajiet tal-Gvern illi ħadu l-vaċċin wara li ġew ippreferuti. Huwa qal li l-Partit Nazzjonalista jemmen li l-Gvern għandu l-obbligu li jserraħ ras il-poplu billi jagħti tama u stabbiltà ekonomika u għalhekk il-Gvern għandu jippubblika l-pjan tar-rollout u jkun aktar ċar pass pass ta' x'qed jiġri. Bernard Grech qal li huwa evidenti li n-numru ta' infezzjonijiet bil-COVID-19 qed jibqgħu għoljin ħafna u dan ifisser aktar strapazz fuq is-sistema tas-saħħa, fuq il-frontliners u fuq kollox fuq il-pazjenti kollha.